Kienu dikjarazzjonijiet li jistonaw mhux ftit dawk li għamel id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Fi żmien fejn żewġ ministri ewlenin fil-kabinett Mario De Marco u Tonio Fenek u l-mibgħut speċjali tal-Prim Ministru Simon Busuttil iddikjaraw fil-beraħ li l-Partit Nazzjonalista huwa partit mifrud u maqsum li minnu ħireġ ħafna demm, Edwin Vassallo iddikjara li l-Partit Nazzjonalista huwa partit magħqud. U allura aħna partit wieħed, iva, jiena nara l-Partit Nazzjonalista partit magħqud. Nibqgħu partit magħqud. Id-dikjarazzjoni ta' Vassallo iżda lanqas twemnet mill-Partitarji Nazzjonalisti li kienu qed isegwuh fuq Radio 101 u konferma ta' dan ingħatat fit-telefonati li bdew diħlin waqt il-programm. F'telefonata partikolari, Jeffrey Pulicino Orlando, Jesmond Molliet u Franco De Bono ġew imsejħa tradituri. Deputati qegħdin fl-iżbalji u jridu jippersistu fl-iżbalji tagħhom. Dawk mhux sew. Disgrazzja jagħmlu qegħdin għall-partit. Barretta jiena nagħlhom tradituri. F'telefonat oħra, Pulicino Orlando, Molliet u De Bono intalbu jitilqu mill-Partit Nazzjonalista. Jien ma jogħġbux jitlaq u l-irġulija titlob illi tliet deputati nazzjonalisti jekk għadhom jiffirmu minn nazzjonalisti li fil-ferma tiegħi m'għadhomx, mela jekk inti mhux qed taqbel, inti m'intix komdu fil-partit, allura wara. Quddiem dawn id-dikjarazzjonijiet, Edwin Vassallo ħareġ jiddefendi s-sistema GonziPN. GonziPN huwa s-sors tas-suċċess li aħna qegħdin ngħixu llum. Fl-aħħar xhur is-sistema GonziPN kienet attakkata b'qawwa min numru ta' deputati nazzjonalisti stess li qalu li b'dan l-istil ta' tmexxija il-Partit Nazzjonalista inħakem minn klikka żgħira u nqata' mir-realtajiet tal-familji Maltin u Għawċin. GonziPN kienet identifikata minn dawn id-deputati nazzjonalisti bħala s-sors ewlieni tal-kriżijiet politiċi lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi illi jħabbat wiċċu magħhom fl-aħħar xhur.